U għal darba oħra se naġġornawkom dwar dak li qed jiġri fit-toroq u mhux biss ta' pajjiżna. Se nitkellmu fuq triq il-Marfa l-Mellieħa li qed tinbena mill-ġdid. U se nitkellmu wkoll dwar triq Luqa Briffa, il-Gżira. Mela nibdew minn fuq għal isfel. Waħda mit-toroq li Infrastructure Malta qed tibda tibni mill-ġdid f'dawn il-jiem tinsab fil-qalba tal-Mellieħa, in-naħa t'isfel ta' triq il-kbira, bejn is-Santwarju tal-Madonna u l-Bajja tal-Adira, jew kif inhi magħrufa wkoll triq il-Marfa. Ix-xogħol din it-triq se jsir ftul ta' madwar kilometru u nofs meħdejn triq San Publiu sa ħdejn ir-roundabout tal-Adira li wkoll għadhom kemm sarula tiswijiet estensivi u nbidel il-wiċċ b'saffi ta' asfalt ġdid. Din it-triq se jkunu qegħdin isiru tqejjid ta' servizzi taħt l-art, partikolarment dawk tat-telekomunikazzjoni, se tiġi estiża s-sistema tal-ġbir tal-ilma tax-xita u jinbnew mal-400 metru f'bankini ġodda. Il-wiċċ ta' triq ser titħaffer u fejn hemm pedamenti antiki bit-tafal jew materjal ieħor mhux b'saħħtu se jinbidlu b'oħrajn sodi biex it-triq ma tibqax iċċedi. Minħabba f'hekk fl-ewwel parti ta' triq lejn is-Santwarju se tingħalaq kompletament fil-ġimgħat li ġejjin. Se jkun hemm rotot alternattivi mill-bypass tal-Mellieħa u toroq oħrajn f'din il-lokalità sakemm jitlesta x-xogħol kollu. B'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Mellieħa se jkun hemm ukoll vannijiet b'servizz shuttle biex jaqdu lil dawk li normalment jaqdu l-karozza tal-linja minn triq il-kbira jew triq il-Marfa fl-inħawi magħrufa bħala ta' taħt Terin sakemm din it-triq tibqa' magħluqa. Infrastructure Malta fetħet mill-ġdid parti minn triq Luqa Briffa fil-Gżira. Li hawnhekk. Wara li kienet ingħalqet fil-ġimgħat li għaddew għax inbniet mill-ġdid. Triq Luqa Briffa hija waħda mill-ewwel 31 triq residenzjali li Infrastructure Malta bdiet taħdem fuqhom fl-aħħar ta' Jannar bħala parti mill-ħidma biex ittejjeb il-kwalità tat-toroq residenzjali tal-pajjiż. Minn barra li fiha hemm ħafna djar residenzjali, triq Luqa Briffa tintuża wkoll bħala rotta alternattiva lejn il-qalba ta' Sliema u ta' San Ġwan. Permezz tax-xogħol li tlesta l-ġimgħa l-oħra inbniet mill-ġdid parti sostanzjali ta' din it-triq li kienet tinsab fi stat ħażin ħafna bejn triq ta' Sliema u triq il-Frieres. Dawk kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Infakrukom għafsu like fuq il-Facebook page ta' Infrastructure Malta. Tistgħu tagħmlu subscribe ukoll fuq il-YouTube channel. Saħħa u niltaqgħu d-dieħla. Ciao!